F'Kastilja hemm il-ħmieġ. Hekk iddikjarat l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola meta indirizzat lil partitarji nazzjonalisti. Għax ġie elett Gvern Laburista, Metsola qalet li f'Kastilja hemm il-ħmieġ u trid li jitnaddaf il-ħmieġ. U tnaddaf il-ħmieġ li għandek f'Kastilja. Man-negattività ta' Roberta Metsola ingħaqad il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Fil-Gażin Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar, Delija qal li l-Gvern huwa ċertifikat tal-mistħija. Huwa ċertifikat tal-mistħija. Il-Kap Nazzjonalista reġa' nqabad imeris sewwa magħruf u jikkontraddixxi lilu nnifsu dwar il-Kummissjoni Venezja. F'Ottubru li għadda Adrian Delija kien qal ċaru tont li kien il-Ministru għall-Ġustizzja u Bonnici li talab lill-Kummissjoni Venezja tiġi Malta u tagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tagħha għat-tisħiħ tas-salt ta' dritt. Allura mar il-bieraħ u l-Kummissjoni Venezja jgħidula kitbilhom allhom aħna ma nifhmux tuna parir intom. Adrian Delija kien iddeskriva l-pass tal-Gvern bħala ċertifikat tal-mistħija għax talab parir mingħand il-Kummissjoni Venezja. Ċertifikat tal-mistħija għajb, ġifri, ħassejtni mhux irraqqas arrabjat miġuħ illi l-Ministru tal-Ġustizzja tagħna immur barra pajjiżna jabdika r-responsabilità tiegħu. Iżda l-ġimgħa f'San Pawl il-Baħar Adrian Delija qal li mhux vera li kien il-Ministru tal-Ġustizzja li talab lill-Kummissjoni Venezja tiġi Malta. Il-Gvern illi qal il-Ministru Bonnici illi talab li tiġi Malta il-Kummissjoni ta' Venezja. Mhux vera? L-inkonsistenza ta' Adrian Delija turi biċ-ċar li dawar il-kliem kif jaqbillu. F'Ottubru li għadda l-Ministru Bonnici kien talab lill-Kummissjoni Venezja tagħti pariri dwar kwistjonijiet kostituzzjonali u legali dwar is-salt ta' dritt f'pajjiżna. Bil-Gvern diġà beda jimplementa dawn ir-rakkomandazzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.